Matul is-sena tal-pandemija, id-Direttorat tal-Avjazzjoni ċivili fi ħdan Transport Malta irreġistra żieda qawwija ta' ajruplani li jtajru l-bandiera Maltija biex issa dawn jgħoddu għal kważi 600. Mill-ajruplani kollha reġistrati s-sena l-oħra kważi wieħed kull jumejn, rekords ta' 147 ajruplan huma proprjetà tal-linji tal-ajru. Sa 6 snin ilu kien hemm madwar 200 ajruplan fuq ir-Reġistru Malti, li jfisser li sa tmiem is-sena li għaddiet kien hemm żieda sinifikanti ta' 150%. Id-Direttur Ġenerali tad-Direttorat, il-Kaptan Charles Patch, spjega li raġuni ewlenija wara dan is-suċċess hija l-inizjattiva tal-leasing li kienet tħabbret f'nofs is-sajf li għadda meta twaqqfet Aviation Leasing Malta. Dak ressaq ħafna minn l-essors, huma l-owners tal-ajruplani, kumpaniji kbar li għandhom ħafna ajruplani tagħhom, jħarsu lejn Malta bħala post fejn jistgħu jirreġistraw l-ajruplani, anki meta ajruplani kun telaq minn kumpanija u ser kumpanija oħra. Dan ajruplan ma jistax jibqa' fil-limbu, jrid ikun reġistrat x'imkien. Allura jekk ikun hemm kumpaniji li tkunu neħħew xi ajruplani minħabba l-pandemija, daw jiġu trasferiti ħafna drabi lejn l-Ewropa jew postijiet oħrajn fejn jħossuhom sikuri l-essors. Il-Kaptan saħaq li bosta fatturi attiraw lil-linji tal-ajru u setturi oħra fl-industrija lejn pajjiżna. Imma fuq kollox huma l-kumpaniji barranin li jażlu lil Malta. Huma jażlu l-Malta. Jażlu l-Malta x'ikunu għamlu s-sħarriġ tagħhom, ikunu kamlu comparisons, qabluna ma' postijiet fil-fatt dal-aħħar CEO tal-Malta Air ġikkwotat li il-grupp tar-Ryanair għamlu studju kbir intensiv u fl-aħħar iddeċidew li l-aħjar post li jpoġġu l-ajruplani u l-kumpanija tagħhom kienet Malta. Fil-fatt daw magħna kibru minn ajruplan wieħed meta kienu l-lonċjati għal palissa għandhom 126 ajruplan taħt il-kumpanija Malta Air u madwar 26 oħra taħt l-Air u għandna l-ordnijiet ta' madwar 30-40 ajruplan ieħor għal dan il-grupp. Meta spjega l-proċess rigorus ta' reġistrazzjoni mħaddam mill-Awtorità Maltija, il-Kaptan qal li dan jista' jieħu sa 6 xhur biex jitlesta u ma jagħti l-ebda garanzija li ċ-ċertifikat Malti jingħata. L-evalwazzjoni hija maqsuma f'6 stadji u tinkludi ispezzjonijiet fil-kwartieri tal-kumpanija u anki fuq l-ajruplan. Dan kollu jagħmel il-ġurisdizzjoni Maltija waħda sigura u ideali u l-Kaptan qal li l-indikazzjoni hi li s-suċċess se jissokta. Nixtiequ li nibqgħu sejrin b'dan ritmu li nuru l-Ewropa, l-pajjiżi li aħna ġurisdizzjoni fejn jistgħu tiġi hawnhekk tiftaħ business ikollok is-serħan ta' moħħ li ġurisdizzjoni hija tajba.